Fuq il-kampus tal-Università dej l-aħħar preparamenti qabel mal-ħamis li ġej issir l-elezzjoni għal ħatra tal-Kunsill Studenti Universitarji. B'kollox ser jikkontestaw 22 kandidat, 11 fisem laqda Pals u 11 oħra fisem laqda Studenti Demokristjani. Wan jużar il-kampus tal-Università fejn staqsejna lill-istudenti dwar l-importanza tal-politika fost iż-żgħażagħ fil-ħajja tal-lum. La ħafna mill-mottows ikunu fuq li jedna rigwardu li jedna l-futur tagħna, jekk iż-żgħażagħ mhumiex il-futur tagħna mela x'inhu. Aħna naħseb il-politika importanti għalina żgħażagħ. Biss li aħna rridu noħdu ħsieb il-ġenerazzjonijiet futuri li huma parti minnhom li huma aħna żgħażagħ. Huwa importanti ħafna li huma iż-żgħażagħ stess huma li jfasslu l-politika ġejjina. Is-sistema tagħna hija sistema li tmexxina u fl-università iktar u iktar għaliex hija komunità iżgħar relattivament fejn il-pajjiż, iżda hija aħna li qed immexxu lil nfusna. Nemmen li żgħażagħ għandhom jagħtu semhom. Il-problema li għandna speċjalment li l-università li hawn apatija kbira, irridu nħeġġu speċjalment anke nemmen li l-KSU għandu jagħmel iktar inizjattivi biex iħeġġeġ l-istudent fil-ħajja politika. Għall-elezzjoni ta' nhar il-ħamis li ġej se jkunu eliġibbli li jivvutaw aktar minn 12,000 student u studenta. B'kollox hemm 6 postijiet fejn l-istudenti jistgħu jitfgħu il-vot tagħhom. Dawn huma l-Università, il-Junior College, Bigi, il-Kampus Tawdex fix-Xewkija, l-Iskola Medika f'Mater Dei u l-Awla Manja l-Belt Valletta. Waqt dialogu brabta mal-elezzjoni u li fih ipparteċipaw il-membri parlamentari żgħażagħ Owen Bonnici u Karl Guder, issemmit l-importanza tal-involviment taż-żgħażagħ fil-politika. Issemma kif iż-żgħażagħ huma l-aqwa għodda biex il-politika tkompli titwettaq għal ġid tal-Maltin u l-Awċin. Il-kelliema ħeġġew l-istudenti biex jarfu l-impenn u d-dedikazzjoni tal-kandidati biex l-istudenti jgħixu ħajja aħjar fuq il-kampus tal-Università.